F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-attur żagħżugħ Aiken Bohaġar. Lil-Aiken litteralment rajnieh jikber u jimmatura professjonalment fuq it-television. L-aħħar karattru li rajna lil-Aiken jinterpreta fuq is-serje ta' One Jackpot 4 kien karattru ta' stoffa. Lil-Aiken konna narawh jikkomunika bil-lingwa tas-sinjali. Il-lejla waqt prime time minn Aiken irid nisma' id-dettalji kollha ta' kif kien jitgħallem, x'teknika kien juża biex jitgħallem l-scripts li kellu għal Jackpot 4 bil-lingwa tas-sinjali. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Toyota Rona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time l-edizzjoni tal-lum il-ġimgħa llum jibda l-weekend naf li ħafna minnkom tkunu qed tistennew il-weekend vera b'mod ħerqan. Jiena mat-tim tagħkom għax inkun qed nistenna l-weekend ukoll. Wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Attur li letteralment rajnieh jikber fuq it-television. Dan is-sajf ħajalaq 18-il sena. Nilqa' miegħi lil-Aiken Bohaġar. Kif int Aiken? Grazzi ta' istedina. Tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur noħu posti ħalli insegwu tradizzjoni noħodlok id-dettalji isma' jibda l-weekend illum Aiken. Kemm tkun qed tistennih il-weekend? Ħafna l-weekend u il-weekend fih tirrilassa hekk tagħtilek imma bħalissa qed naħdem hu fil-weekend. Ġifieri imma r-ritmu xorta jinbidel u ma tkunx skola. Jinbidel xorta. Aiken għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Aiken Bohaġar. Aiken Bohaġar. Data ta' twelid? 9 June 2005. Dan is-sajf tal-18. Kun onest kemm inti ħerqan biex tibda l-lezzjonijiet tas-sewqan. Ħafna, imma fl-istess ħin qed nibża. Għax qed inħossni qed nikber u smala, jedni m'iniex les biex ikolli 18. Tinkwitax dak la darba mbagħad tibda tieħu lezzjonijiet mill-ewwel tista' tilja. Fejn inti mwieled? Il-Pjetà. Pjetà? Imma noqgħod. Residenti? Iż-Żurriq. Żurriq, professjoni? Chef u student. Chef u student. Isma', naf li intom law netqalu li l-mashed potatoes tiegħek bħala chef. Ija. Ersqilhom minn nofs. Tajba, da vera mlon tajbin dawk. Issa qalu li nafu koll chefs ma tantx ħobbu jikxfu segreti. Veru. Imissa laqgħedin hawnhekk u laqgħedna li l-mashed potatoes tiegħek żurilhom minn nofs. X'inhu s-segret għal mashed potatoes perfetti? Jiena, is-segret tiegħi huwa eżempju inħallat il-ħalib u krema. Nħallathom f'daqqa nofs u nofs. Ġifieri daqs kemm tuża ħalib tuża krema, mbagħad ovvjament ħallat kollox mal-patata. U mbagħad inti ovvjament il-ħalib u l-krema tissettihom il-toma biex tgħid, tissettihom it-thyme, tissettihom it-tewm, tissettihom ir-rosemary biex tgħid. U dejjem qed telefa t-toma tal-mashed potatoes. Aiken dan is-sajf biex tkompli tistudja, ħadd ippakkja kollox Mela. u titlaq. Ħanitlaq sena barra. Iddeċidejt fejn ħatmur? Naħseb Ireland ħammu. L-Irlanda? Għax għadni minix ċerta xirniet nagħmel l-interviews u hekk imma bħala post l-Irlanda ħammu. L-Irlanda, isma' issa trid tibda tfendi kollox għal rasek. Qed nibża taf. Taħsel il-ħwejjeġ? Irid naħsel il-ħwejjeġ insajjar innaddaf. Ħallas il-kontijiet? Mela. Għax dik l-iktar ħaġa. Minnaħa tkun tajba, ma xinti bħala persuna jena d-nizajr, imma tissir iktar responsabli u tikber u bħala persuna. Taddar, xet jikkommentaw fuq dal-fat li ħat titlaq? Il-mami għed tibża ħafna u. Għaliex? Fil-fat, l-iskola, hemm dipartiment, għamlu dipartiment, eżempju, għal-ġenituri, bl-ansjetà, u naħseb ħanibata l-om. Biex tkun tista' tiddilja ma' situazzjoni. Zgura, xed tibża vera, timmissjani. Aiken, waħda mill-ewwel serje li l-aktar kienet kabritek fil-popolarità kienet is-serje ta' Strada Stretta. Meta tkellimt mad-diretturi ta' Strada Stretta, jien qalu li Aiken kien ikun fis-seba' sema meta kien ikonna xena mimlija nies. Vera. Għaliex? Konnu pjaċir għax kien ikolli ħafna xeni.
fej jekun ikolli eżempju, kienu ħafna nies imma jisfnu bisfin u jien ndoq id-drums. U bat kienu ta' parsi jiġu l-pulizija u naħalbilhom minn taħt kien li su toqba żgħira. Vera konna ma nafx kif konna għaddeminna ma konna għaddi. Għax li ma jafux in-nies li għalkemm rajt id-diska jagħmluha ġo studio u hekk imbagħad jħorġuha, imma dak il-ħin vera kont qed indoq jiena u kienet qed tkanta. Fil-fatt inti kont interpreta l-karattru ta' persuna, ta' mużiċist li għadu ħajsallum il-ġurnata. Il-Bibi. Il-Bibi, kien mistieden fuq dan il-programm ukoll il-Bibi xurilu u darba l-tqajt miegħu. Ejja, mela, morna konna l-tqajna, morna l-belt u kien qati jispjegali fuq missieru kien doq il-pjanu, kien tani kalendarju tiegħu, kollu ritratti u għandu storja vera interessanti. Kien jgħix, jien kont ngħix il-ħajja tiegħu. Ġifieri, il-filmik vera konnu pjaċir, naħseb wara hu li kien jgħix. Jgħix il-ħajja. Aiken, wasal dar ritratt fidejja ħataraħ minna u ftit ieħor u nixtieq tgħid li naqra f'liema serje kont interpreta karattru li kien jagħmel dan l-isport. Ħa naraw naqra dar ritratt tara flimkien. F'liema serje dak. Dak, fl-ibda serje dak, isu goal tiegħi partikolari li xtaqt inkun naqa attiv hekk. Ġifieri vera tilab il-kickboxing. Ejja, vera. U salli ma' belt wasalt, għax dawk bil-belt. Green wasalt jiena. Ġifieri l-ewwel tibda minn white. White, orange, white, yellow. Orange, green, blue, purple, brown, u tibqatila. U tibqatila. U iktar ma titla fil-belts, l-eżamijiet isiru iktar ibsin. Iktar ibsin, ma issa suppost, qabel insifer ħanġib il-blue. Iġveri għadek għaddej bit-training. Għadni għaddej. Session ta' kickboxing training, biex tkun mamula? Session ta' kickboxing. Normalment taħraq xi 800 kalorija f'sija u kwart. Iġveri trid l-istamina. Trid l-istamina u dbati ħafna, imma bħala training huwa tajjeb ħafna. Fil-bidu jkollok eżempju, jiena intermediate jgħid, ġifieri fil-bidu jkollna nagħmlu kwarta ħabel, taqbis il-ħabel. U mbagħad ikollok eżerċisi jkollok circuits, eżempju bil-weights tagħmel shadow boxing, eżempju kickboxing. Iġveri sawwek tkun għadek ma bdejx bit-teknika? Le, u mbagħad ikollna it-teknika fejn nkunu bil-partners. U l-master Noel nsellimnu minnaw li għallimni jgħidilna l-combination li namlu. U t-trenna l-combinations fl-imkien daqqajjen, daqqajjen. Min tant sport għal fej kickboxing? Jiena pala martial arts dejjem kien jaġobni għax. Alright, in-nies jgħidu għax tweġġa u perikolus imma fil-verità mhux daqshekk ta'. Kontrollat, le? Kontrollat ħafna għax huwa disċiplina. U inti bħala persuna jgħidu eżempju min jitrenja barra jkun li tisib il-ġlied eżempju. Dak li titalmu intom waqt training ma tistax tużaħ barra. Ma tistax, dik one. U tu, jien qatt ma ħanuża għax disciplinati jiena bħala persuna u anke n-nies li jitrenjaw. Issib mbagħad li ma jkunux hekk ovvja kollox issib, però hu bħala sport iġibek id-disciplinat li inti qas ħajkollok għalfejn tużaħ. Fimtax inti tgħid le mhux ħanagħmelek jekk ikollok bżonnu. Aiken, saftit tal-ġematilu kull nar terba fuq dan l-istazzjon fuq One, konna qegħdin narawk fis-serje Jackpot 4. Iva. Meta nara dwejja fil-pajjiż. Għamilt 10 snin bis-sejjed. Fil-ħajja. Għas-serje Jackpot 4, Aiken kellek titgħallem il-lingwa tas-sinjali. X'teknika kont tuża biex titgħallem l-scripts? Ovvjament qabel dik is-serje ma kontx taf titkellem bil-lingwa tas-sinjali. Le, dik insemmi għamlu kienet tiġi mara li għavver titkellem bis-sign language u defi u kienet ġiet u Jason kien taħħa l-script ta' dik il-biċċa u konna ħadnila video u kienet qed toqgħod tagħmel is-sinjali kollox tal-linja tiegħi u l-linja ta' parsi missieri Carlos, insellimnu minnaw. U aħna d-dar kellna mbagħad ovvjament taqra l-iskript u mbagħad tistudja
il-sinjal li tittamel. Meta proponowlek dil-parti, Aiken, ma kienx parti bħal partijiet oħra li għamilt li kien faċli li titgħallem l-iskript u ovvjament tkun tista' tagħmel il-parti. Ma tajċ qalbek li ħatkun komplikata l-biċċa tax-xogħol li hemm x'tagħmel? Anzi, ħadd iktar pjaċir. Għax, ifhem, fid-drama, inti jiena d-drama li hija xi ħaġa li ma tkunx inti toħroġ mill-comfort zone tiegħek u titgħallem tagħmel karattru ġdid mhux inti, ġifieri din. One year goal tiegħi li nitgħallem is-sign language għax hija xi ħaġa sabiħa li tkun tista' tikkomunika ma' persuna li jitkellmu bis-sign language. Però dini kienet challenge għalija personali, ġifieri ħadd ħafna pjaċir li qed nagħmilha. Aiken, naf li ma tistax tiżvela ħafna. Issa ftit tal-ġimgħatilu rajna l-aħħar episodju ta' Jackpot 4, ħatfuk fl-aħħar episodju ta' Jackpot 4 fis-serja l-ġdida jgħidli di biss. Ħanerġgħu narawk jew le? Jew ma tixtieqx tgħid laqqas. Mela tgħid ċara ma rridx impoġġik f'pożizzjonijiet skomdi u ma jien naħseb qed nissoponi li ħanerġgħu narawk, imma tgħidli xejn, tgħidli xejn. Għandi ftit rigali żgħar biex ngħidlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi Aiken. Napprezza tal-li sibt il-ħin. Fil-fatt għalik għandna ftit rigali grazzi għal Fjord de Vita, tista' tikkrea dak iċ-cheese platter perfett u ovvjament b'dak li qed tistudja u bil-kapaċitajiet tiegħek żgur ħajrna xelek toħroġ xi ħaġa ttieb milli rnexxinna noħorġu. Aħna grazzi għal Berokka wkoll għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna tgħid naturali li wkoll tista' tużhom f'riċetti interessanti. Grazzi għal Sera Bajjada kif ukoll Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta li inti żgur kapaċi issegwieħu tippreparhom u tikkrea riċetti li huma vera tajbin kemm fit-toma kif ukoll għal saħħtek. Grazzi ħafna. Napprezza. Il-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi u l-weekend it-tajjeb. Intom po hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ċans tagħkom li terbħu l-flus cash kontra 30 sekonda. Ħajntrabaħ il-jackpot illum? The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun, made with love. Kun, made with love. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Int first time buyer, din għalik. Qotja ta' 1000 euro fis-sena għal 10 snin. Jibbenifika kull mixtara proprjetà minn Jannar 2022 il-qoddim. Applika fuq housingauthority.gov.mt jew ċempel fuq 153. Ngħinuk issir sit ta' darek. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Lura l-prime time kont bil-iskop li ħan nilabu kontra 30 sekonda, ma dak il-nutar kattif li għanna, mus seħallina l-lum nilabu kontra 30 sekonda għax man nixħin. Pero għada u l-ħat taħna nkunu għedin għawnek biex nilabu kontra 30 sekonda. Ġivri ċans taħkom li terpu l-flus cash, ħajkun qiegħed hawnhekk u jkun taħkom biss jekk tirreġistraw. Tridu tibatu SMS fuq il-numru 50612100. Qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq nfakkarkom li għandna kompetizzjoni li waslet fl-aħħar ftit ġranet tagħha. Il-kompetizzjoni flimkien ma' United Colors of Benetton fejn intom nafu kemm tħobbu s-sales, dan huwa l-istaġun ta' sales li wasal fit-tmiemu, is-sales ta' xitwa u biex turuna kemm intom tħobbu sales, tridu taqbdu kartellun fuq u tiktbu li tħobbu sales, I love sales u tibatunna ritratt. Jekk tagħmlu hekk, grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu tkunu rebbieħa. Rebbieħa ta' rigal li ħatużaw fil-ħajja ta' kuljum tagħkom mill-aktar konvenjenti u żgur ser issibuh utli. Ir-rigal li terpu qegħdin taraw fuq l-iskrin tagħkom bħalissa. Qed nistenna ir-ritratti tagħkom. Nawguralkom il-lejl tajjeb biddu tal-weekend mill-aqwa, niltaqgħu għada, saħħa u l-lejl tajjeb, ejdilhom ċaw Nelly. Ila riqda. Ċaw. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food,
golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Barocca. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.